One News jista jiżvela li Depp li nsteraq waqt il-hold up fuq il-kafetterija Papillon ix-xahar li għadda kien inġib f'Malta bħala kampjun ta' xogħol ġdid li setgħu jordnaw is-sidien tal-ħwienet ta' Depp. B'kollox insterqu ma' 3 kilos Depp ta' 18 karat b'valur ta' 90,000 euro. Bil-kontra ta' dak li kien maħsub, id-Depp li nsteraq ma kienx proprjetà tal-isqalli Ernesto Formica ta' 49 sena li ntaraf fis-serqa, iżda ta' wieħed minn sħabu. Il-ħallelin kienu sparaw bl-intenzjoni li beżżaw li 3 persuni illi minn għandhom rridu d-Depp. Iżda ktar xballa me 2 li kienu sparati kienet ħabtet ma wiċċ qiebes u spiċċat laqtet lill-Formica f'saqajh. It-tliet irġiel kienu qegħdin iżommu d-Depp fil-Heversek illi nsteraq b'Heversek ieħor mimli bil-fidda. Iżda l-ħallelin ħadu biss dak li fih kien hemm id-Depp. It-Taljani kellhom ukoll katalgu bistampi ta' ġojjalerija oħra li s-sidien tal-ħwienet tad-Depp setgħu jordnaw. Il-Pulizija għadha ma tellet lil ħadd il-qorti akkużat b'involviment f'din is-serqa.